Bosta tfal umu fissijat bikrin fil-jum tal-miliet biex jaraw żarhomx Santa Claus u forsi jiftħu ir-rigal li tħalla taħt is-siġra tal-miliet. Iżda dan ma kienx il-każ għal tifla ta' 6 snin li fissijat bikrin ta' filgħodu ta' jum il-miliet u f'kesħa xoq il-għadam instabet id-dur weħeda fit-triq San Girgor fiż-Żejtun b'ġugarell f'idejha. Kien one.com.mt li żvela din l-aħbar u spjega kif għajnejna s-sisa ta' uffiċjali tal-Pulizija mis-sezzjoni tal-Administrative Law Enforcement li kienu għaddejjin bronda fit-toroq taż-Żejtun waslu għas-sejba ta' din it-tifla li allegatament ftit qabel kienet riqda f'karozza waqt li missiera kien qiegħed f'bar fil-qrib. Min informazzjoni li kiseb One News x'aktar xi tifla stempħet mal-lejl u kif ma ratx lil missiera ħarġet mill-vettura tfittxu u kien hemm mal-ħabta tal-4 ta' filgħodu li l-uffiċjali tal-Pulizija sabuha tibki. Sorsi qrib One News qalu li l-missiera għaddej minn każ ta' separazzjoni ma' martu. L-istess sorsi spjegaw li mas-sejba tat-tifla kmieni 2 filgħodu, pulizija ħadu lit-tifla f'bar li kien fil-qrib li mal-wasla tagħhom il-missier konferma li dik hi bintu. L-istess sorsi qalu li l-pulizija ddewlu lil bintu wara li talbuh spjegazzjoni dwar kif iċkejkna kienet weħida dawk il-ħinijiet ta' bil-lejl. Fl-istess waqt bdiet ħidma mal-awtoritajiet ikkonċernati biex jiġu stabbiliti l-fatti brabta ma' dan il-każ u l-kundizzjonijiet li qed tgħix fihom it-tifla. Nifhmu li dwar dan il-każ sar kuntatt mal-awtoritajiet tal-Aġenzija Appoġġ.